Huwa tal-housing illum u lil Matthew, il-Chief of Staff. Issa, intefaw bil-qedaw. Ejjan bil-dismu. Tajjeb, mela. Min se jibda jitkellem? Nibda, inti, il-Ministru. Il-Ministru. Għajdinna. Meta nisma' l-istorja ta' Daniel, ta' Luke, kienu wkoll anke Fabrizio, dawn huma ispirazzjoni kontinwa għal żgħażagħ oħra li għandhom il-vizzju ta' droga. Ispirazzjoni għal ġenituri tagħhom ukoll għaliex fuq kollox qatt mu tard u jekk hemm l-għajnuna u dak li jkun imur ifittixa, hemm ukoll it-tama l-ħajja ġdida. Jiena ftit tax-xurilu kienu kelmun il-Caritas dwar il-problema li jsibu nies li jkunu qed jagħmlu l-programm biex ikunu jistgħu jkollhom akkomodazzjoni u jerġgħu jibdew il-ħajja minn ġdid. Din hija sitwazzjoni li naffaċċjaw anke aħna fil-qasam soċjali, ġifieri kemm l-awtorità u anke l-Ministeru niltaqgħu wkoll ma' żgħażagħ li jkollhom dik il-problema. U l-Caritas kienu kellmuni dwar proġett li xtaqu jagħmlu fin-Naxxar dar antika li rridu jibnuha bħala blokka biex ikun hemm numru ta' appartamenti għal dawn iż-żgħażagħ biex jerġgħu rijintegraw ruħhom fis-soċjetà. Jiena llum hawnhekk wara l-diskussjoni li kelli mal-awtorità djar ħassejt li kellna nħabbru wkoll inizjattiva li bħala gvern anke bħala awtorità niffinanzjaw dan il-proġett biex inkunu nistgħu ngħinu l-Caritas ħalli tibni l-appartamenti li għandha bżonn għal dawn iż-żgħażagħ. Qed tisimgħuha din, sinjuri. Qed tisimgħuha din, sinjuri. Sorpriża kbira, sorpriża sabiħa għal dawk iż-żgħażagħ illi jitilqu joħorġu mid-djar tal-Caritas infejqa mid-droga biex għall-ewwel isibu fejn joqogħdu. U għandna l-Ministru hawnhekk li qed jgħid il-Caritas illi se jara li din id-dar li ġiet għandhom b'wirt issa se titranġa ruħha u se ssir flats żgħar għal dawn iż-żgħażagħ. Enormi il-kummenti ta' madux id-direttur tal-Caritas, imma qalbu għada hemm mhux vera Leoni. Jiena llum segwejt mill-qrib dan il-maratona u smajt ħafna esperjenzi tal-biża biex tidħol fil-programm u biex tagħmel riabilitazzjoni. Però jiena naf ukoll li hemm biża oħra li ħafna drabi hija meta temmejt il-programm suċċess u trid terġa' toħroġ il-barra. Hemmhekk hemm l-isfida jekk għandek support tal-familja, jekk għandek xogħol stabbli u jekk għandek dar. U naħseb din kienet l-ispirazzjoni għalfejn din il-binja fin-Naxxar l-awtorità tkun qiegħda tidħol għaliha biex tajn il-persuni fit-tranzizzjoni tagħhom lura fis-soċjetà. Okay, mela nirringrazzjakom, kumment minn għandek id-direttur tal-Caritas Anthony. Għandek il-mikrofon hemmhekk. Il-problema hija li naħseb waqqas nista' nsib kliem u waqqas nista' nsib kumment għal dan il-ġest enormi. Di kienet ħolma kbira, speċjalment residenti anke nisa jgħidulna b'din il-pjaga ġil jkunu bit-tfal, l-isfida li jkollhom. Allura dan huwa rigal kbir għal daw ħutna li qegħdin fil-bżonn u mbuttatura enormi biex jerġgħu jingħaqdu magħna fis-soċjetà kif jixirqilhom. Grazzi kbira, bla kliem. Grazzi. Grazzi Leonid, grazzi Ministru. Grazzi Monsinjur il-qiegħed magħna hawnhekk, grazzi mill-qalb u nerġa' ngħidilkom din hija xi ħaġa kbira ħafna. Allura intom illi qed taraw il-kontribut tal-Gvern, qed naraw il-kontribut tal-Oppożizzjoni, hemm il-kap tal-Oppożizzjoni u s-sinu qed jgħu jwieġbu t-telefon. Se nkellmuhom ukoll dalwaqt. Jekk joġobkom aqbdu dak it-telefon.